Il-kittieb u poeta Carmel Scicluna huwa r-rebbieħ tal-konkors Doreen Mikallef u tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. F'din ir-rokna iltqajna ma' Carmel sabiex nistaqsuh dwar is-sena tal-kitba tal-poeżija. Il-poeti li aktar influenzawni kienu Mario Azzopardi, Achille Mizzi u Oliver Frigieri. Mario Azzopardi kont naħdem miegħu għax kien imexxi magażin kulturali u jiena kont kontributur regolari tiegħu. Oliver Frigieri kont ġejju sejjer l-uffiċċju tiegħu meta kont nistudja spiżjar fl-Università. Kien jikkoreġili l-poeżiji u tini pariri letterarji. U Achille Mizzi sirt nafu tramite l-poeżiji tiegħu. Kont niġribelt is-sebħ u anke l-biblioteka biex insib il-poeżiji tiegħu. U tallimt ħafna minn għandu. Jiena nemmen l-qari huwa importanti ħafna, anzi nazzarda ngħid illi ma jistax ikollok kittieb jekk ma jkunx jaqra kostantament. Jiena nħossni naqra ftit, naqra medja ta' 35 sa 40 ktieb kull sena. Nħoss li nista' naqra iktar, però jiena nemmen li biex inkun kittieb sħiħ irid inkun full-time writer li minix. Għandi x-xogħol u problemi tal-membri tal-familja tiegħi, il-ħajja li kif inhi. U għal daqstant nagħmel mill-aħjar li nista' nipprova naqra biex nistudja, naqra biex niddeverti, nipprova nsib ħin għal kollox. Jiena bdejt nikteb meta kelli 13-il sena. Kont bdejt nikteb versi reliġjużi għax dak iż-żmien ir-reliġjon kellha importanza kbira f'Malta u kienet tiddomina tista' tal kollox il-ħajja Maltija. Kont nittraduċi wkoll mill-Ingliż għal Malti u kont mur tajb ħafna fil-compositions, kont nikteb ħafna anke nżommhom fil-kexxun u essays kont nikteb u anke kont nittant anke nikteb xi stejjer. It-temi li nitratta l-aktar permezz tal-poeżija huma il-paraliżi, l-imħabba fid-diversi forom tagħha, diffikultajiet fir-relazzjonijiet umani, il-kosmopolitanizmu, l-eżoteriżmu, l-eżistenzjaliżmu, il-komunikazzjoni u n-noqqas tagħha u l-ispiritualità. Jiena ktibt żewġ kotba ta' poeżiji, il-Kalċi qiegħed ifur kont rixtu fl-2017 u ktibt ukoll l-ambjent li qeridna li kien rebaħ il-Premju Nazzjonali s-sena l-oħra. Il-ġilji tiegħek lill-binti Daniela fil-ferita li fik xettilna jien u ommok nawwar jien f'qalbek ta' tifla. Bħal tifel infittxek jien. Min wara dar ommok niċċaċra miegħek. Jien spiżjar u ndewwik bl-isfar ta' kliemi. Nisimek tibki għax infritt minn ommok ma niflaħx iktar. Trid l-ommok lura ma tridix, trid ruħ taqbes għalik. Jo trid lili biss, ma trid il-ħadd, jo tridni ħabibek. Miblul fil-ħniena it-tajjar tal-faraġ li bih inxappaplek il-pjaga li beriktlek. Dakinhar li kxiftili għat-nemnim tax-xema. Inħobba wisq il-bjuda tal-ġilji li naqta mill-feriti ta' qalbek. Jiena għandi diġà lesti 50 poeżiji oħra, jonqosni norqomhom, norganizzhom biex nara kif jiġu fi ktieb u nippubblikhom sena oħra. Kien hemm madwar 50, xi 50 jew 60 xi ħaġa hekk f'dak l-ilma. U nittama li hemm evolviment mill-kotba li pubblikajt qabel tal-poeżiji. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.